Il-Partit Nazzjonalista ħabbar aktar dettalji dwar il-pjan tiegħu għat-trasport tal-massa taħt l-art bħala parti mill-programm elettorali għall-elezzjoni ġenerali. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borx qal li l-proġett għandu lan li naqqas it-traffiku li qed jiswa lil pajjiż ma' 770 miljun euro fis-sena. Dan il-proġett waħdu ma jsolvix kollox, imma jagħti lil Malta dak illi għandha bżonn, dak li jeħtieġilha. Sinsla ta' trasport ġdida illi tibda tagħti kwalità ta' ħajja aħjar lil poplu Malti u għawċi kollu. Il-proposta tal-Partit Nazzjonalista hi għal sistema ta' metro kompletament taħt l-art. Ingħad li din se titħaffer b'tunnel boring machine biex skont il-Partit Nazzjonalista jitnaqqas l-impatt fuq l-infrastruttura waqt it-tħaffir. F'konferenza tal-aħbarijiet il-kandidat Julian Borch spjega li din il-linja hi maħsuba li tkun twila 11.5 km u tinkludi 8 stazzjonijiet bejn l-ajruport u Pembroke. Fost il-waqfiet proposti hemm San Vincenz de Paul ħal-Ormi l-Isptar Materdi, l-Università ta' Malta, il-Gżira ta' Sliema u San Ġiljan. Il-Partit Nazzjonalista qal li s-servizz se jkun qed jaħdem bit-tmiem vjaġġissija u se jkun b'xejn għal Maltin. Żied jingħad li fl-ewwel mitjum ta' Gvern Nazzjonalista titwaqqaf task force biex tmexxi l-proġett u tibda l-proċedura teknika regolatorja u jibda l-proċess ta' akkwist pubbliku. Ingħad ukoll li fl-ewwel 14-il xahar jiġu evalwati l-istudji jinħoloq Technical Baseline Report, jibda l-proċess ta' procurement u pre-market engagement u jingħala il-qafas ta' riskju, programmar u governanza. Jisiru wkoll studji ġeoloġiċi u tekniċi fuq is-siti. Dan segwit mitħafir tal-mini li b'kollox mistennija jieħdu 15-il xahar. Il-komplement tax-xogħol isir fi żmien 3 snin u nofs. Il-kandidat nazzjonalista Adrian Delija qal li l-ewwel linja ismata li tiswa 1.4 biljun euro, waqt li t-tieni linja se tiswa 2.5 biljun euro. Fl-ewwel 5 snin din il-linja mistennija tagħmel 36 miljun traġitt li jitilgħu 55 miljun meta ssir it-tieni linja. B'kollox dan il-proġett se jara 100 ferroviji bil-kandidat Adrian Delija jgħid li kull ferrovija se tiswa 8.5 miljun euro u għażiet jgħid li kull stazzjon se jiswa madwar 15 miljun euro. Dr. Delija qal li madwar 30% tal-ispiża tal-ewwel linja se tkun minn fondi Ewropej u l-kumplament finanzjata b'self u strumenti finanzjarji oħra. U għażiet jgħid li b'kollox jtisma' li din se tiswi lill-Gvern 172 miljun euro fis-sena. Dr. Delija qal li bidħulu bl-attività ekonomika li se jkun hemm bi Gvern Nazzjonalista qed jantiċipa li jirkupra 150 miljun euro fis-sena.